Mijiet ta' ħaddiema mill-pjattaforma diġitali tas-servizz tal-ikel u tax-xiri, Bolt Food, ħarġu fuq strajk fi tmiem il-ġimgħa biex jipprotestaw il-prezzijiet baxxi li qalu qed jingħataw minn din il-pjattaforma għal konsenji li jagħmlu madwar il-pajjiż. F'dikjarazzjonijiet li jagħmlu, il-ħaddiema qalu li l-prezzijiet imħallsin mill-Bolt tnaqsu fl-aħħar żmien u dan qed jaffettwa l-għajxien tagħhom. Huma qalu li qabel kienu jitħallsu €2 għal kull konsenja li kienet issir matul il-ġimgħa u fit-tmiem il-ġimgħa kienet titla' sa €4.9. Iżda skonthom fl-aħħar żmien ir-rata ġiet waħda fissa għal ġimgħa kollha bi spiċċaw tilfu midħul tagħhom. Fl-istess ħin ingħad li minkejja l-ilmenti li qed jagħmlu mhux jingħataw widen mill-kumpanija Bolt Food. Ingħad li l-istrajk affettwa s-servizz mitlub minn konsumaturi b'ċerti ordnijiet li waslu aktar tard minn dak skedat jew ma setgħux isiru minħabba d-domanda kbira kif mistenni fit-tmiem il-ġimgħa. F'risposta għal dan, Bolt Malta qalet li waqt li tirrispetta l-aġir tal-grupp żgħar ta' ħaddiema li protestaw, fakret li fl-aħħar xhur il-kumpanija żdiedet l-ammont ta' sigħat li dawn il-ħaddiema qed jaħdmu. Huma temmew jgħidu li l-kumpanija Bolt taħdem ma' kumpaniji oħrajn li joffru servizzi ta' deliveries huma dawn il-kumpaniji responsabbli mill-ħlas dovut lil ħaddiema u mhux Bolt innifisha. Fuq Facebook, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol, Byron Camilleri, pubblikament tal-appoġġ tiegħu lil ħaddiema li qed jissemmaw leħinhom fuq il-kundizzjonijiet u drittijiet tagħhom filwaqt li ħeġġeġ lil ħaddiema biex jissieħbu f'union u biex jfittxu l-bib tal-Ministeru ħalli tingħatalhom kull għajnuna neċessarja. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali, Andy Ellul, innota li sal-lum ma kienx hemm rapporti reġistrati mad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi, id-DEER. Irrid ngħid illi ġewwa d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi ma daħal l-ebda ilment dwar dawn il-food couriers. Daj ma jfissirx però illi m'hemmx abbużi. Fil-fatt aħna bħala pajjiż konna wieħed mill-ewwel stati membri li rregolajna il-food couriers fej tajnihom bidritt paga minima u dak kollu li ħaddiem ġewwa pajjiżna għandu dritt għalih bħal sick leave, bħal bonus statutorji, bħal ħlasijiet għall-overtime. U sostna li d-Dipartiment ilu proattiv u mwaqaf qatt jivverifika kemm ma' min iħaddem kif ukoll mal-ħaddiema nfushom dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Minn mindu daħlet il-liġi fis-seħħ, jiġifieri fl-ewwel ta' April tas-sena 2023, id-DIR kien proattiv u ltaqa' mal-ħaddiema u kemm ma' min iħaddem biex jivverifika li l-kundizzjonijiet tax-xogħol qed jiġu salvagwardjati. Is-Segretarju Parlamentari wkoll ingħaqad mal-Ministru Camilleri fl-appell biex dawn il-ħaddiema jissieħbu f'union ħalli jkollhom appoġġ u rappreżentanza meħtieġa biex id-drittijiet tagħhom ikomplu jitħallsu.